is ABS News with Sandra Gauci. Nil-għakom għal-program iħor ta' ABS News. Din id-darba b'naqra differenza, għax fej soltu namlu t-satira politika, l-lum ħadna break, għalix intqajna ma' personaċ mux ta' soltu. Kull raħal għandu il-king tijaw, il-mar sandrom lejdrin zammit, bur marrat għandhom il-king of kings, aħna il-awra, il-minanna. Sibna dan il-Leonardo da Vinci modern, il-Mario Pandolfino, li l-lum intervistajnih u ħanaraw u kol x-invenzjoni għamil. Għal min jiġi l-awra dan il-raġel huwa pjuttost komuni li taraħ għaddej bl-invenzjoni tijaw. Right. Mela, għawek il-lum qed nitkellem ma' sieħbi. Mario Pandolfino li għamel invenzjoni mhux tas-soltu, ir-rota tal-baħar. Minn fejn ġietek din l-idea, Mario? Taxi għam snin ilu. Interessati kien hemm wieħed dejja u kellha rota tiskib. U qedku biex tieli, somma ta' jieli, u dir-rota ġiet titfokket nagħmel xi ħaġa għall-baħar dir-rota biex kellha rota mawtin. U bdejt n-bizinja minn dik il-naru. U rritnuża dejjem materjal riċiklabli, kollox, bħala r-rota kienet rijus. Mbagħad, bħala floats, issa tarawha, għamilt landi taż-żejt, li jusewha cooking oil, u offcast tal-emilju tal-stainless steel, kollox xi nagħmel, issa din hija kollox ilu ħames snin issa nkollu jgħad. Proset! U mill-ewwel ħadmitlek kif dejt tagħmilha? Kif għamilta? Xi fajn adjustments li kbir biex nara xejn waħda bħala balancing u l-affarijiet, immexxi l-frame qudiem jew lura u ma fuq kollox immexxi. U reaction tan-nies meta rawk l-ewwel darba. Kull min jara kien tibgħu rifletti. Tajjeb, u jiġrilek 5 snin di d-durbija. Dubija 5 snin u daqshekk jew ħajlhom jitilgħu tfal fuq. U toħroġ ħafna l-barra bija? L-barra kien dattar xejn waħda rrieħ li jkun adattat għal dak din hija qobda ħafifa. U tara rrieħ dejjem il-fejn u ħall-elektrika sik għal incident ma tbatix ħafna biex tidħol, tkun faħur ir-rieħ u mbagħad. U żomru hekk ma xxattu, jiġifieri daqshekk u dik kien se kollox. Ibbest life jacket illum insejtu wara. Ma importanti li kollok life jacket. Għandek xi invenzjonijiet oħra jew dibis? Dibis, kont mux dibis. Jena 20 sen ilu għamil tajru plan Michael, għaj tempi. U kol, tajje, prose. Licenzi ta' pilot, għamil ġima kost, wejs, għabdit la' mill-għar porta għallu għadi fili u għan tuffiħa u ta' għali. U konġi kien ġibet interes kienu, kien home din terra. Barra jużaw ħafna minn plans barra. U jena rajt wieħed oġobni ta' barra u disinjajt u għamil tuħed għalija. Prose, mela Malta għanna inventur ukoll. Grazie ħafna. Thank you.